L-4 filghaxija l-Partit Laburista fakkar 92 sena mill-mewt ta' Manwel Dimech. L-Erbgha, studjuż tal-istorja u kunsillier, fetaħ it-tifkira b'diskors li fih semma il-ġrajja ta' Manwel Dimech. Fakkar fid-batija li għaddew minna missirijietna biex igawdu lil pajjiżhom bl-aħjar mod, għaliex raw ċar fejn seta' jasal il-poplu Malti. Iddeskriva lil Manwel Dimech bħala bniedem ta' viżjoni ċara u raġel ta' kalibru kbir. Spjega kif Dimech, wieħed mill-pjonieri tal-istorja, kien bniedem li ta' ħafna l-Malta għax kien jemmen li l-Malti jista' jasal fejn jixtieq bis-sahha tal-hiliet tiegħu. Kompla jgħid li Dimech kien prova ħajja li l-Malti jista' jasal fejn jixtieq mingħajr ma jiddependi fuq il-barrani. Spjega kif Dimech rid jeħles mill-poplu Malti mill-oppressjoni ekonomika u soċjali. Id-deputat mexxejja l-affarijiet tal-Partit Toni Abela stqar kif Dimech kellu f'moħħu żewġ proġetti, dak politiku u dak soċjali. Spjega kif il-proġett soċjali kien mibni fuq il-ħsieb li l-edukazzjoni hija l-bażi u l-pedament biex jibni ħajtu, għaliex l-edukazzjoni hija għodda biex bniedem jaraf bejn tajjeb u l-ħażin. U għalaq billi semma kif il-valuri politiċi li tkellem fuqhom Manwel Dimech huma dawk li jarfu politiku minn ieħor. Attendew għal din it-tifkira l-Prim Ministru Joseph Muscat u rappreżentanti oħra tal-Partit Laburista, fosthom il-President li għandu jiġi elett Daniel Mikallef u l-Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista Gino Kawki.